Niġu issa l-ambjent. Sur President, dan il-Gvern huwa impenjat li jagħti priorità lill-ambjent tagħna, il-kapital naturali ta' pajjiżna li rridu mhux biss naraw li nagħtuh protezzjoni, iżda rridu insostnuh bl-aħjar mod possibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Aħna kommessi li nagħmlu dan permezz ta' aktar investiment infrastrutturali, tisħiħ fl-aspett regolatorju, kif ukoll implementazzjoni ta' miżuri u inizjattivi ambjentali li verament jagħtu valur lil kapital naturali tagħna. L-maniġjar tal-iskart jibqa' waħda mill-akbar sfidi li qed jiffaċċja pajjiżna. L-għażla tal-Gvern illum hi waħda ċara, dak li jinvesti f'teknoloġija fejn mill-iskart mhux riċikabbli tiġi ġġenerata l-enerġija. Li nibqgħu nieħdu medet kbar ta' art għal aktar miżbliet li jservuna relattivament ftit żmien mhijiex sostenibbli u ma nistgħux nibqgħu niddependu fuqha. L-inżularità tagħna tagħmel l-esportazzjoni tal-iskart pis finanzjarju qawwi. Dan konna diġà rajnieh meta fassalna l-pjan għall-maniġjar tal-iskart tal-2014 u sa 20. Mhux se naqtaw qalbna l-isfidi narfuhom u impenjati bisħieħ li nindirizzawhom. Ambjent Malta se tkun l-entità nazzjonali ta' pajjiżna għat-twettiq ta' interventi li jsaħħu l-kapital naturali tagħna. Sur President, matul is-sena li ġejja se nkomplu l-ħidma tagħna fis-settur tal-iskart billi nippreparaw għal bini ta' Material Recovery Facility ġdida li ser tieħu post dik li nħarqet. Dan fil-waqt li nipprovdu l-infrastruttura temporanja biex nilimitaw l-ammont ta' skart riċikabbli li jkollna nesportaw. Biex tikkumplementa din il-faċilità se nibdew il-proċess biex ikollna Material Recovery Facility li se tgħin fir-riċiklaġġ ta' diversi materjali li altrimenti jispiċċaw fil-miżbla. Se nkomplu bil-proċess ta' disinn għal faċilità ta' Waste to Energy li ser tkun ħolqa importanti fil-katina ta' faċilitajiet għall-maniġjar tal-iskart. Huwa dmir ċiviku, morali u legali tagħna li nisseparaw u nimmaniġjaw l-iskart li neġġeneraw aħna stess bl-aħjar b'mod xieraq. Għalhekk se nkunu qegħdin nintensifikaw ħidmietna biex kulħadd jissepara l-iskart tiegħu issa li se jkollna wkoll is-servizz li jiġbor l-iskart organiku separat. Hija din l-ambizzjoni li twassalna biex inkomplu ninvestu bħal qatt qabel f'dan is-settur. Matul is-sena d-dieħla se infasslu proposta biex l-iskart kummerċjali jkun regolat b'mod aktar sostenibbli. Sur President, wara li aktar kmieni din is-sena ippubblikajna dokument ta' konsultazzjoni sabiex is-settur privat jibda jopera skema ta' sistema ta' depożitu fuq kontenituri tax-xorb kien hemm rispons ferm pożittiv. Tul is-sena d-dieħla sejrin jibdew diskussjonijiet sabiex jintlaħaq ftehim ma' konsorzju magħmul mill-operaturi u l-importaturi biex jiġi maqbul kull kif sistema bħal din tiġi implementata. Il-ħidma ta' Ambjent Malta ser tiffoka fuq l-implementazzjoni tal-management plans ta' siti naturali 2000, Natura 2000. Siti li laħqu madwar 11% tat-territorju Malti. Ser nieħdu ħsieb ukoll il-widien tagħna sew għall biodiversità li ħadnu kif ukoll għax iservu ta' passaġġ għall-ilmijiet tax-xita. Se nkunu qed nixprunaw dan is-settur permezz ta' aktar żidiet fl-investiment. Se nkomplu naħdmu fuq qafas leġislattiv li jirregola l-ħsejjes mhux koperti bil-liġi filwaqt li nfasslu sistema ta' infurzar armonizzata mal-awtoritajiet li b'xi mod jirregolaw il-ħoss. Se jibda x-xogħol fuq l-Istrateġija Nazzjonali għall-Ambjent u tfassil ta' strateġija li maniġjar ta' speċi aljeni. Se jkun hemm investiment fi stazzjon ġdid għal monitoraġġ tal-arja. Matul is-sena d-dieħla mhux biss sejrin inkomplu bil-miżura li daħħalna din is-sena fejn qegħdin waħlu siġra ġdida għal kull tifel u tifla li titwieled, iżda sejrin ukoll nibdew niżiraw siġra għal kull vettura ġdida li tiġi importata f'dawn il-gżejjer. Ser ikomplu wkoll investiment f'parks nazzjonali
fosthom dak tal-Majstral, l-Imwadar kif ukoll se tkompli l-ħidma biex nistabbilixxu l-ewwel geopark f'pajjiżna. Sejrin ukoll nibdew ninvestu fi proġetti ta' tisbieħ ambjentali fl-ibliet u l-irħula u anke żoni industrijali li hawn fil-pajjiż.